Kien il-Partit Nazzjonalista li minn dejjem emmen li pajjiżna għandu jkun is-sit tal-futur tiegħu għax dejjem emmen fid-determinazzjoni tal-poplu Malti. Il-kisba tal-indipendenza għal pajjiżna kienet fil-qofol tad-diskors tal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista għal ħidma fil-Parlament Mario De Marco fil-mass meeting li fakkar il-51 sena mill-kisba tal-indipendenza. Iżda llum 51 sena wara l-indipendenza li kiseb pajjiżna tinsab medda. Fl-aħħar sentejn u nofs rajna l-indipendenza ta' numru ta' awtoritajiet, ta' istituzzjonijiet ta' pajjiżna, fosthom il-MEPA, il-PPS, l-Armata, il-Korp tal-Pulizija, id-Dipartiment tal-Artijiet, l-Identity Malta, l-indipendenza tagħhom titnawwar. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista qal li llum il-Gvern ta' Joseph Muscat irid jagħmel sarima maħal il-ħaddiema tal-Gvern u appella l dawn il-ħaddiema biex ma jibżawx jersqu il-Partit Nazzjonalista bl-idejat tagħhom biex dan il-pajjiż ikollu politika onesta u nadifa. Mario De Marco fakkar li l-Gvern irid jagħmel sarima wkoll maħal l-Oppożizzjoni meta għażel li ma jippubblikax il-kuntratti li l-Oppożizzjoni għandha dritt titlob u tiskrutinja. Fost dawn il-kuntratti tal-Power Station, tal-privatizzazzjoni tal-Enemalta, tax-Shanghai Electric, tat-trasport pubbliku u tas-suppost Università Amerikana. Il-Gvern ta' Joseph Muscat irid jagħmel ukoll sarima maħal il-medja bil-Ministru Joe Mizzi ma jweġibx għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti ta' Net News. Mario De Marco refera wkoll għall-aħbar li l-kardjologu Albert Fenech twaqqaf milli opera. Il-Gvern qal lil Albert Fenech, inti tista' ma taqbilx magħna. Iżda f'dak il-każ ma tistax taħdem magħna. F'dak il-każ ma tistax taħdem magħna. Di hija Malta tagħna l-koll taħt il-Gvern ta' Joseph Muscat. Mario De Marco saħaq li sentejn u nofs ta' Gvern Laburista jiġdu li l-Gvern jinsab medi li jwettaq il-wedi li jagħmel minn wara dar in-nies. Al kontrarju l-Partit Nazzjonalista huwa lest li jaħdem biex joħloq il-ġid veru li minnu jgawdi kulħadd għax dejjem emmen f'nazzjon wieħed u poplu wieħed.